Id-deputat nazzjonalista lejali lejn Adrian Delija, Edwin Vassallo, indbat fuq Radio 101 biex jitlob lil ta' Busuttil jissapportu ftit. Vassallo li mhux l-ewwel darba ntuża għal dawn it-tip ta' mossi bħal meta kien mar fuq xarabank iżomm idejn Franco De Bono fi kriżi oħra ta' Gonzi PN qal lil dawk li sfiduċjaw lil Adrian Delija biex jistennew sal-elezzjoni li jmiss. Imbagħad fil-każ jintażel kap ġdid. Ngħixu flimkien. Hemm qarsa l-elezzjoni li ġejja, ejja mmorru sal-elezzjoni li ġejja nagħmlu kulħadd ħiltu li jirbaħ l-elezzjoni li ġejja. L-istatut qed hemm, jekk nitilfu l-elezzjoni jkun hemm elezzjoni ta' kap ġdid, l-elezzjoni ma baqalix 200 sena oħra, kapaċi nistennew ftit xhur, ftit ġimgħat, 6 xhur sena minn tal-inqas. It-ton ta' rikonċiljazzjoni fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista ma komplix wisq, anki jekk Delija ma marx fuq it-televiżjoni bħalma jagħmel is-soltu l-ħadd, u minflok intefgħu juru drama. B'attakk aħrax fuq ta' Busuttil, Edwin Vassallo tkellem fuq dawk li jitfgħu il-ġebla u jaħbu idhom u li qed jeqirdu l-Partit Nazzjonalista u lil Adrian Delija. It's not just Delija who is being destroying PN, huwa kulħadd. Huwa kulħadd inkluż kull min qed jixtieq li naslu sem. Kull min qed jimbutta biex naslu sem, għax ma tistax titfal ġebla u tagħmel. U jħambaq fuq il-kriżi kbira fl-Oppożizzjoni Nazzjonalista, id-deputat li vvota favur Delija staqsa min kisser il-partit u li dan il-ġlied se jħalli tifrik fil-partit tal-Maduma. Who is really destroying PN? Min? Għaliex wasalna saw il-gwaju li meta jiġġieldu tnej u jispiċċaw il-ġlied jikber. Imbagħad laqqas dawk it-tnejn mas-sejb. Issib biss tifrik. Lil tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, id-deputat tal-fazzjoni ta' Adrian Delija semmilhom kumment li għaddilu xi ħadd minn barra d-dar ċentrali. Għalli intom bħala Partit Nazzjonalista, għalli intom ġejtu maħkuma mill-korruzzjoni tal-mibeda ta' wieħed lejn ieħor, dana an outsider point of view. Intant, fl-istess programm fuq ir-radju li ntuża biex iwassal il-vuċi tal-fazzjoni Delija, reġa' tkellem Samuel Azzoppardi, il-President tal-Kunsill Reġjonali ta' Għawdex għall-Partit Nazzjonalista. Azzoppardi kompla jihrax fl-attakki tiegħu fil-konfront tal-fazzjoni l-oħra li trid lil Terisco Modini Kakija bħala kap tal-Oppożizzjoni. Huwa jarhom b'arroganza u intenzjonijiet ħżiena. Jew ta' arroganza, forsi arroganza intellettuali, jekk mhux intenzjoni ħażin. Sewwa, ta' ma biex tagħna minn hawn trid tagħti minn hawn.